Ix-xahar ta' Awwissu li għadda kien l-aktar wieħed li fih intalab l-appoġġ tas-servizzi bl-ambulanzi tal-emerġenza f'każi li seħħew, mhux l-inqas dawk fuq it-toroq. Dan ħareġ minn messaġġ li tella fuq il-pjattaforma soċjali Facebook it-tabib tal-emerġenza Dr. Michael Spiteri li saħaq kif ix-xahar in kwistjoni waħdu rama l-5,000 talba għal tali servizzi b'riżultat ta' dan. Sa mill-ewwel jum tiegħu fejn trailer spiċċa nqaleb fi triq il-kavallerija fil-Marsa, anke jekk ħadd ma weġġa, ix-xahar irreġistra numru ta' aċċidenti frekwenti fit-toroq u f'postijiet oħrajn, inkluż f'residenzi privati. Nhar is-27 ta' Awwissu wkoll ġew irreġistrati 3 fatalitajiet minn daqstant aċċidenti f'madwar 12 siegħa fuq it-toroq ta' pajjiżna, l-akbar ammont. Fuq Facebook, waqt li appella għall prudenza, Dr. Spiteri qasam ftit pariri għal meta persuna tiġi fil-bżonn u ċempel in-numru 112, inkluż li tkun ċara meta titkellem u tagħti l-informazzjoni tal-post, tas-sitwazzjoni fil-mument u tan-nies preżenti fuq il-post li jeħtieġu l-għajnuna. Aktar minn hekk, it-tabib tal-emerġenza wkoll fakkar li kull minnu sikur u mħarreġ fl-ewwel għajnuna għandu jgħin lill-vittmi fuq il-post, waqt li ħeġġeġ lil oħrajn jattendu xi kors f'dan ir-rigward għax iċ-ċans li wieħed jisalva l-ħajja f'tali ċirkostanzi ta' aċċidenti hu kbir.